Kwart tad-dinja bħalissa tinsab taħt lockdown. Il-morsa fuq l-Istati Uniti qed tiżdied anke fl-Ewropa rajna li għal jum ieħor il-coronavirus kompla jinfirex sew f'diversi pajjiżi. Fi Spanja dawk li mietu bil-COVID-19 issa qabżu 3400, 738 vittma f'ġurnata waħda biss, filwaqt illi fl-Olanda kien hemm 80 vittma fl-aħħar 24 siegħa. Il-kriżi tal-COVID-19 qed kompli tikber b'mod partikolari fl-Italja fejn f'dawn l-aħħar 7 ijiem jidher illi intlaħqet il-quċċata fejn jidħlu n-numri ta' fatalitajiet għalkemm l-awtoritajiet tas-saħħa qed jinsistu illi n-numri jistgħu sansitra jikbru matul il-ġimgħa li ġejja. Il-President Amerikan Donald Trump stqar illi jixtieq li l-Istati Uniti jiftħu għan-negozju normali eżatt wara li għaddi l-Għid, xi ħaġa li diversi analisti qed jarawha bħala impossibbli li sseħħ. Trump ħabbar pakkett ta' stimulu ekonomiku illi laħħaq mal-$2000 biljun. Dan wassal biex ġew affettwati b'mod pożittiv kemm is-swieq Asjatiċi kif ukoll dawk Ewropej. Fi żviluppi oħra li seħħu matul il-jum, l-Unjoni Ewropea qed tikkunsidra l-ħolqien ta' ċentru ta' emerġenza biex tiġi miġġielda din il-kriżi. L-Italja daħlet kundanna ta' 5 snin ħabs għal min jikser il-kwarantina. Fir-Renju Unit kien konfermat li l-Prinċep Charles ittestja pożittiv għal coronavirus. Il-Parlament Ingliż tilaqqa l-aħħar darba u aġġorna għal nofs ix-xahar id-dieħel. Fl-Iskozja kien hemm 6 vittmi oħra li mietu kaġun tal-COVID-19. Fir-Russja, Vladimir Putin ippospona l-vot fuq il-Kostituzzjoni. 1.3 biljun persuna fl-Indja sebħu f'lockdown totali u sar magħruf li fit-8 ta' April li ġej se jerġgħu jibdew it-titjiriet kummerċjali lejn Wuhan fiċ-Ċina.